Tispjegalek malajr. X'ġara? Ma nafx kemm il-kumment għandi, mela. Meta kienaw Jose Muscat u Jose Muscat spjega l-istorja tiegħu. Ma nafx kemm il-kumment, saqsih fuq il-bala vostri. Qed insaqsik fuq il-bala vostri. Issa jkollok ħafna u se jkollhom it-tweġiba, ħantu ilhom it-tweġiba. Mela, qabel l-elezzjoni ta' 1981, ħażebbux il-Partit Laburista kien se jagħmel dimostrazzjoni kbira, kien ikollhom in-nies ħafna nies anke l-Partit Nazzjonalista ta'. Tajjeb, il-każin nazzjonalista ta' ħażebbux, taf fejn qiegħed inti ħdej il-Knisja fil-ġemp. Id-dimostrazzjoni tal-Partitarji Laburisti ma kellix tgħaddi minn qudiem il-każin nazzjonalista. Issa l-każin nazzjonalista kien imbarrat, kellu il-xarabanks tal-pulizija. U ġewwa kien hemm in-nies, kien hemm forsi 17 persuna, 20 persuna, il-każin kien magħluq, ma kien hemm ħadd fuq barra, id-dimostrazzjoni ma kellix tgħaddi hemm, allura ma kellux għalfejn jinqala trabil. Id-dimostrazzjoni kellha tgħaddi minn triq quddiem il-każin, il-ġemp, il-barra, x'ġara. Grupp ta' Partitarji Laburisti inqalgħu mill-folla u marru jattakkaw il-każin. U bdew jattakkaw, qabżu il-barriers tal-pulizija, l-pulizija m'għamlu xejn u kienu deħlin il-każin. Il-Partitarji Nazzjonalisti li kien hemm ġewwa ma kellhomx option li jiddefendu ruhom, telgħu fuq il-belt u tefaw il-vala bostri għal-isfel. Lampra morta, iżda mhux xi vala bostri, lampra morta tefaw għal-isfel biex ibeżżawhom u ma jidħlux lejn il-każin. Fil-Kamp Nar kien hemm il-pulizija li jiġu ta' u bdew jisparaw fuq il-Partitarji Nazzjonalisti. Daw ħarbu. Laqtu l-ċad? Le, ħarbu u nqabdu. Ħarbu każini u mbagħad qalulhom issa ħorġu. Issa meta marru d-depo daw kienu ġan torturati. Imma torturati b'mod aggressiv. Torturati kif? Imsawtin bil-ġebel, bil-briks, imsawtin bl-aktar mod brutali. Kien hemm min għallhom ksirtu l-idejja, kellhom barmil kollu ġibs u daħħalilu għallu issa għaddilek. Għadaw għandi ritratti ta' tajjeb tortura. Tellawhom il-qorti, jakkużawhom għax hemm it-tajba, mela lil min mar jattakka l-każin ma tellawx il-qorti. Però lil daw in-nies li kienu ġewwa m'għamlu xejn. Akkużawhom li tefaw il-vala bostri għal fuq in-nies. Ngħidu l-akkuża, għamlu akkuża. Ma daw ħarġu liberati kollha. Il-qorti qaltilhom, intom kellkom dritt tiddefendu dilkom infuskom. Il-qorti għaw is-sentenza. Il-qorti qaltilhom għandkom dritt tiddefendu dilkom infuskom. Dritt tal-leġittima difeża. Hija stabbilit inti għandek dritt jekk kienni x'nagredik, ġon inti għandek dritt tiddefendi proprjetà tiegħek, tiddefendi lilek innifsek. Tajjeb hekk m'għandekx dritt taggredini inti l-ewwel, imma għandek dritt tiddefendi. U hekk ġara ħażebbuġ, issa l-Partit Laburista jagħti impressjoni differenti. Imma din il-verità stabbilita l-qorti, stabbilixxiet l-qorti. Jiġifieri ma nistgħux. Il-qorti qalet xi fuq daw fuq it-tortura. Fuq it-tortura. Issa daw mbagħad mhux daw biss. Provata ma t-tortura. Mhux daw biss kienu torturati ġwan. Le ma f'dan il-każ. Kienu torturati, kienu provati daw in-nies. Ma provati għax kellek il-xhied biex qed jagħtu xhieda n-nies li sfaw vittma. Le, għaliex meta kienu mbagħad jinħarġu, kienu jsirulhom it-testijiet mediċi u kien ikun stabbilit li qalaw id-daqqiet. Tajjeb hekk kienu jmorru jarawhom it-tobba u jkun stabbilit illi qalaw id-daqqiet. Hemm min ħa kumpensi fuq it-tortura. Hemm persuni b'diżabilità li kienu torturati ta' ma kellhomx limitu fl-aggressjoni tagħhom. Qed nitkellmu fuq stat polizzjesk, kien għalhekk użajt il-kelma stat polizzjesk. U daw ta' ħażebbuġ tal-bala ħażebbuġ u oħrajn. Li ħadu kumpensi? Ukoll ħadu daw kienu liberati, kien hemm min jien ngħid dak li kien jistħoqlu. Imma sfortunatament u probabbilment meta jisimgħu dan il-podcast se jerġa' jkollok. Imma l-verità dik hi il-dimostrazzjoni laburista ma kellix tasal taħt il-każin nazzjonalista u daw ma kellhomx option oħra x'kienu deħlin għalihom. U kull ma kellu l-bieb ħadejt kien veru, però tkissru biepu. Mela tlaqna.